Is-sena li għaddiet kienet waħda kifra għal produzzjoni agrikola f'pajjiżna. Ix-xita jew nuqqas tagħha affettwa mhux ftit il-prodott lokali, inkluż l-għasel. Dwar dan tkellimna man-naħħal żagħżugħ Jorge Spiteri fi ġnien Sir Alexander Ball, magħruf bħala ġnien il-Kmand f'Ħalsafi. Spiteri qalilna li n-nixfa kbira fix-xitwa fissret li l-art ma kellix biżżejjed ilma biex is-siġar itellgħu in-nutrijenti tagħhom biex ikollhom fjuri b'saħħithom u mimlija nektar li n-naħla tmur għalih. Allura kellna problema fejn dan nektar kien vera nieqes. In-naħal kien qiegħed joħroġ ċerta imma kienet imur hemmhekk u mhux qed isib x'jiekol. U dik problema kbira ħafna. Xi ħaġa qalilna Spiteri li toħloq stress għan-naħal. Fl-istess waqt qalilna li l-ideal huwa li x-xita tinżel fl-istaġun tagħha kif nafuh normali biex in-natura ma tinħasaġ bidliet mhux mistennija. Fil-fatt innota li l-fjuri tas-sajf jekk tagħmilhom ix-xita ma jżommux. Għaldaqstant f'dan l-aspett is-sena li għaddiet kienet vera ħażina. Minkejja is-sena kienet diġà ħażina għax kienet ċatta. U dan l-fjuri anke tas-sajf ma sabux ilma biżżejjed xitellgħu. Fis-sajf għamlet ix-xita u dan l-fjuri nqerdu wkoll. Jiġifieri għasel b'mod ġenerali vera kien skars ħafna. Spjegalna li f'sena batuta bħal dik li għaddiet, ovvjament l-għasel li jagħmel in-naħal ikun ftit. U la darba x-xeda jkun fiha ftit għasel, in-naħħal irid jissupplimenthom bikel ieħor flok in-nektar, ġeneralment ilma bit-sokkor, biex għall-inqas iżommhom ħajjin. Min-naħa tiegħu Spiteri b'dan il-mod żamm in-naħal tiegħu li minħabba sħana sansitra żdied xi ftit fil-popolazzjoni, imma ovvjament il-produzzjoni kienet nieqsa ferm. Spjegalna li f'Malta għandna qisu 3 staġuni għan-naħal u l-għasel u fit-tmiem dawn il-perjodi in-naħal jista' jiġbor l-għasel filwaqt li jħalli biżżejjed biex in-naħal ikollhom biex jgħixu mingħajr xkiel. Għaliex fin-natura dak l-għasel li nieħdu aħna ikun maħżun għalihom f'każ ta' staġun jew staġuni ħsiena bħalma kellna. Dwar is-saħħa u l-popolazzjoni tan-naħal qalilna li wieħed għandu joqgħod attent biex nippreservaw in-naħla Maltija. Kif dan qed jitħallat ma' naħal barrani li forsi mhux daqstant adattata għall klima lokali. Dan ħajriżulta f'naħal li ma jkunx adattat għal-lokal. Allura jkun inqas effiċenti u ma' żmien xogħlu mhux ħajamlu tajjeb daqs li kieku kien naħal tal-lokal. Jista' allura jmut mewta naturali dan in-naħal. Għaldaqstant tenna li l-ideal u li nippreservaw in-naħla lokali biex dejjem ikun hawn popolazzjoni stabbli, b'saħħitha u effiċjenti ta' naħal f'pajjiżna. Dan fl-istess waqt li nittamaw li t-temp jistabilizza biex in-natura, bħal fil-każ tan-naħal, tkompli tagħtina l-prodotti tant importanti għalina.